Miguel Mifsud lesta b'suċċess il-maratona ta' 100 mil ta' ġiri li wettaq bris il-Kari ta' Żmolta. Il-maratona bdiet is-sibt fi 11 ta' filgħodu fit-trakka tal-Mediterranean College of Sport u ġiet fit-tmiema madwar 24 siegħa wara li beda din il-ġirja. Ftit minuti biss qabel beda din l-isfida, Miguel u t-tim tiegħu għamlu minuta silenzju b'memorja għal Monsinjur Victor Grek. Matul il-ġurnata u l-lejl numru ta' persuni naqdu ma' Miguel permezz tal-mixja u tal-ġiri fit-trakka fejn għamlu parti minn din il-maratona miegħu. Fit-tmiem din il-maratona, Miguel Mifsud kellu udjenza tinkoraġġija għal din l-isfida u ċerimonja tal-okkażjoni. Fost dawk li żaruh kien hemm il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grek u x-Shadow Minister tal-Isport David Aġus li jawgurawlu tas-suċċess għal din il-maratona fil-waqt li tkellmu miegħu dwar l-aspettattivi għall-futur sabiex ikompli jgħin lil persuni li jbatu minn xi vizzju. Fil-passat, Miguel kien għamel żmien ta' riabilitazzjoni fiċ-Ċentru Terapeutiku ta' San Blas biex jikseb ħajtu lura minn dipendenza ta' numru ta' snin fuq sustanza. Huwa għal dan l-iskop li fl-aħħar snin wettaq numru ta' sfidi fajnuna għal Kari ta' Żmolta u biex iqajjem kuxjenza favur ħajja sana, il-bogħod mid-droga u biex wara kollox jagħmel kuraġġ lil dawk li bħalissa huma maħkumin minn xi vizzju.